Flum se nitkellmu dwar il-ħajja ta' San Gabriel tal-Addolorata li twielet fl-1838 u miet fl-1862. Franġisku Possenti kien il-11 il-tifel fost 13 uliet li kellhom Sante u Agnese Possenti. Twielet ġewwa Assisi fl-ewwel ta' Marzu tal-1838. It-tifel ġie mamet fl-istess fonti tal-Mamudija li minnu tammet Franġisku Tassisi 6 sekli qabel. Is-sur Sante Possenti li għal-bosta snin kien gvernatur tal-istati papali talab li l-papa biex jeżentaħ minn din il-kariga biex ikollu dar permanenti sabiex kun jista' jintefa' bruħu ġismu għall-kura tal-familja numeruża tiegħu. Il-papa aċċetta u offrilu post ta' gran assessur għall-belt ta' Spoleto. Ftit wara li marru jgħodu ġewwa Spoleto, Franġisku feta ta' 4 snin ġarrab il-mewt ta' ommu, Agnese. Barra niket kbir li waqaf fuq il-familja kollha fuq is-sur Possenti waqgħet ir-responsabbilta ta' trobbija ta' wliedu li kienu għadhom żgħar. Għalhekk huwa mpjega lil waħda mara ta' mġiba qaddisa bħala governanti biex timla xi ftit il-post ta' omm għal uliedu. Għalkemm din għall-governanti li tfal kienet iżżomm milhom kemm xejn ibes, xorta waħda kienet maħbuba u rispettata fil-familja, kif jiġdu t-tri li aktar tard kiteb l-istess Franġisku. Iżda bla dubju da xejn, kienet l-influenza tal-missier li l-aktar kienet tinħas fil-familja kollha. Sante Possenti kien raġel imżejjen bosta virtujiet. Il-ġurnata kienet tibda billi jieħu lil uliedu kollha l-quddisa. It-talb ta' fil-għaxija, ir-rużarju, u ħinijiet twal ta' diskorsi informali fuq ħwejjeġ spiritwali qatt ma kienu jonqsu u fuq kollox f'kull ħaġa li jagħmel kien jiddi l-eżempju nisrani li kien l-ispirazzjoni għall-familja kollha. Jekk kien hemm xi ħaġa mixtieqa fil-familja Possenti, żgur din kienet ix-xewqa li tfajjer Franġisku itejjeb l-imġieba tiegħu. Kien fuq tiegħu iżżejjed, tant li ma kienx jissapporti l-ebda kontrarju jew kontroll minn dawk ta' fuqu. Spiss kien jixel bir-rabja u mġibtu lejn missieru u dawk ta' fuqu kienet tagħti li l-wieħed x'jaħseb dwar il-ġejjieni tiegħu. Verament, li dlon kif jintebaħ li naqas kien jiġi ftiegħu u juri soba. Dan kollu qatt ħadd ma kien jobsor li tfajjel bħal dan b'karattru tant vivaċi kien xi darba se jogħla l fuq fil-qdusija. Fl-ewwel snin tal-istudji tiegħu kien ukoll jibati bil-burdati u ħafif biex josserva d-difetti tal-oħrajn u pront biex jesprimihom maħat ieħor. Taħt din il-qoxra madanakollu Franġisku kellu qalb l-aktar nobli, li żjed lejn il-foqra, kif kien rawmu missieru. Kien ħobbi wara parti kbira mill-li kell tiegħu għalihom, u meta jiltaqa' ma' xi fqir kien imur lura d-dar biex iġiblu l-karità. Din il-kura lejn il-fqar kibret miegħu u saret fih passjoni. Aktar tard meta sar novizz, darba minnhom, ra il-purtinar iqassam biċċa ħobs li wieħed fqajjar. Waqaf ħdejh u qal il-purtinar, irrid nara l-ġenerożità tiegħek. U meta derlu l-loqma kienet żgħira u isqallu bejn imbissem u bejn imqanqal minn modrija lejn il-fqir, żbiċċa xkejkna, ja ħasra dik lanqas biss misa tinżillu sal-istonku tiegħu. Għat jihbiċ oħra. Karattru ħajr li jesponiħa l-ħafna perikli u fl-istess ħin b'qalb hekk nobli, Franġisku kien fortunat li sab il-fratelli tal-iskejjel insara, dawk magħrufa bħala l-frers, li bħala edukaturi mħarġa għarfu jaħdmu tajjeb il-materjal li hu kien jipposedi u jgħinuh jindirizzah lejn it-tajjeb. L-istudji elementari Franġisku bdihom taħt it-tutur f'daru stess u komplijon fl-iskola ta' dawni religjużi ġewwa Spoleto. Min għandhom irċiva talim religjuż sot u devozzjoni lejn il-Verġni Mbirka, li l-qudiem kellu jingħad fost il-qaddisin l-aktar devoti tagħha. Matul dawn is-snin ta' tfulija kont issibu ta' spiss fil-katedral ta' Spoleto mixħut quddiem ix-xbija antika tal-Madonna li kienet ġiet mogħtija lill-Imperatur Barbarossa fis-sena 1115 u meqjuma ħafna minnis tal-post. L-istudji sekondari Franġisku għamilhom għand il-Ġiżwiti ta' Spoleto. Tul dawn is-snin it-tfajjel beda juri sinjali ta' kapaċità naturali li għallewħ il-fuq minn sħabu u wara diligenza kbira fl-istudju.
Min dan ismin il-qoddim, ismu kien jider min ta' qoddimnet fil-listi ta' dawk li kienu jiġu premjati. U fl-aħħar tal-kors tal-istudji tiegħu fil-kulleġġ huwa ġie mogħti l-midalja tad-deheb għas-suċċess li kiseb. Ma' dawk il-kwalitajiet li żviluppa matul dan iż-żmien, Franġisku kellu wkoll karattru simpatiku li jiġbed lin-nies lejh mill-ewwel. Kelma ħajja u fluenti u kien il-favorit kemm tal-professuri kif ukoll tas-sħabu. Dan kollu ma jfissirx li sa dan iż-żmien Franġisku kien ħa ħakma fuq kull difett li seta' kellu. Żaduh intelligenti b'manjieri ħelwin jiġbdek iben il-gran assessur ta' Spoleto, Franġisku kien maħbub u mfittex fost l-ogħla soċjetà. Min-naħa tiegħu kien jilbes mill-isbaħ u kien mogħti għall-festini, divertiment u t-teatru. Kif ħalla miktub sieħbu Bonaccia, kien jilbes l-aħħar moda, b'xagħar mfewwaħ u mifruq b'eżattezza kbira, u l-inqas teba' fil-bies u kien jiskerraha. Sab li għandu wkoll kapaċità għar-reċtar u ħassu miġbut għall-palk. Iżda l-akbar ġibda li kienet taħkem fih, tant li xi kittieba ta' ħajtu jsejħulha manija, kienet dik ta' Sfin. Kien minħabba fek li sħabu bdew jsejħulu il-Ballerino, kif għal il-bis tiegħu lussus dew jsejħulu il-Damerino. U hu erħilu jitbissem għal daw il-komplimenti. Verament, li dawn tiegħu kienu divertimenti onesti, imma l-ġuvni ta' 16-18 sena ma kienx preludju adattat għall-qdusija erojka li kellu jilħaq fi żmien qasir. Taħt din il-qosra kollha mundana kienet hemm qalb safja, kondotta morali bla mittiefsa u vina soda ta' qdusija. Qatt ma ħalla talb tiegħu regolari u r-rużarju. Id-devozzjoni lejn il-Verġni Mbieka l-aktar taħt it-titlu tal-addolorata li ġbija tagħha kien iżomm f'kamartu qatt ma naqset mill-ħeġġa tagħha. Jekk dan iż-żmien taż-żożija tiegħu id-dinja kienet qed tiftaħ diraja għal Franġisku Possenti, diran Kristu kienu bil-wiss aktar miftuħin beraħ biex jilqawh għal tannieqa ta' vera mħabba. U għalla se jaħlu darba tnejn tlieta u Franġisku jwieġeb, jitra tieni u fl-aħħar iċedju totalment għas-sejħa ta' Alla.